frakka ħalli herba siħa fil-żejtun, f'inċident li setaj kollu konsegwenzijar. Meta kien għaddej minn triq il-bajja ta' San Tumas fil-żejtun, għal xi raġuni laqat il-wires tal-elettriku. Konsegwenza tek, tqaċtu u spiċċaw minn xurin fl-art. Il-kas seħħ għal ħabta ta' 3:15 kwart tal-ħamis wara nofsinhar. Minnu fih fuq il-post issejħu membri mill-Enem Malta biex ineħħu l-periklu, kif ukoll bdiet issir ħidma biex tissewwa l-ħsara. Mill-ewwel investigazzjonijiet jirriżulta li x'aktar xix-xufier ħalla l-gaffa ta' trakk mollija għal fuq, bil-konsegwenza li ġibed b'kull ma kien hemm wires fi triq. Numru ta' residenti li tkellmu ma' Favourite News għalulna kif il-wires ma kinux baxxi, għalulna wkoll kif ta' kuljum numru ta' trakkijiet akbar jgħaddu minn din it-triq u qatt ma sabu problema bl-istess wires, ir-residenti wrew id-diżappunt tagħhom li b'nuqqas ta' ħsieb ix-xufier ikkawża dan l-inċident. Bosta residenzi ta' triq u tal-inħawi spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku, barra minn hekk diversi djar ukoll sofrew ħsarat estensivi mal-ħitan u mas-soqfa minħabba li l-wires kienu mwaħlin ma' residenzi tagħhom. Minkejjar ħsarat ikkawżati ħadd ma weġġa fl-inċident. Għal xi ħin it-triq kellha tingħalaq għat-traffiku minħabba l-periklu. Aktar investigazzjonijiet dwar il-każ għadhom għaddejjin.